Standard Zandpor għalet il-li dak il li l-gvernijiet id-deċidew fil-10 ta' Deċembru, dak li huwa l proċess li t-sir biex n-saxhu id-Zona Euro, im-mix konvinta li ju għal biex jilqa għal-krizi li jett naraw għoddimna. Ovvijament, pajizna għaparti minn din iż zona għal għal-għal-deċizjoni li ħadet Standard Zandpor, e, tolqot u koll li l-pajizna. Pero messaċu għor importanti u koll il-li għal-kem li forzi bħala zona euro ma naqblux ma l-evaluazzjoni li k'nemmal fejnissi l-downgrade, pero għacħar il-li fuq livell europeu il-krizi ekonomika edha terġat emerġi em preokupazzjoniet barra, u li għallura jitolbu mil-gvern ċertu prudenza biex nassiguraw siguraw l-istabilta' fil-pajis biex nipproteġu propju l-postiet ta' xol, li ħarġet il-Kommissjoni Ewropea propju din il-ġima, johroċ il-li f'dan l-ħar snin mil-krizi law. Malta kienet tini pajis li ħarġet l-ħjar mill-krizi f'dak li juwa għat. Anzi, Malta zjedet il-postijiet ta' xogħol bi 3.9 fil l ħar statistika tal-NSO turi żieda ta' 2 fuq dawk li qed f'pajizna. f'pajjiżna. juri l-ekonomija tagħna għada qiegħda tirrispondi b'mod pozittif, għada qiegħda tikber u għada toħloq il-postijiet ta' xogħol.